Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 82 każ ġdid ta' COVID-19 minn fost 3192 swab test. Permezz ta' post fuq Facebook, l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li l-każi attivi żdiedu għal 615 hekk kif fl-aħħar sigħat fiqu 71 persuna. Minkejja li l-każi l-ġodda żdiedu xi ftit meta kkumparat mal-jiem preċedenti, b'xorti tajba il-każi ta' pazjenti tal-coronavirus fl-isptar niżlu għal 37. Fil-fatt fl-aħħar 24 siegħa ħarġu żewġ persuni mit-taqsima ta' kura intensiva filwaqt li ħarġu mill-isptar Mater Dei 3 persuni. Dan ifisser li fl-ITU għad hemm persuna waħda biss. F'din is-76 ġimgħa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna rajna 4 fatalitajiet iżda b'xorti tajba fl-aħħar 24 siegħa ħadd ma tilef ħajtu bil-COVID biex bekk it-total ta' mwiet jibqa' jammonta 433. L-awtoritajiet tas-saħħa qed jibqgħu jappellaw għal kawtela u jinsistu biex min ma tlaqamx jirsaq quddiem għall-vaċċin.